never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I've had the chance to say that I do believe I love you. Oh, and I should never go away. Well, then close your eyes and try to feel the way you do today. Well, you came and opened me, and now there's so much more I see. And so, by the way, I thank you. Oh, and then, for the times when we're apart, when you close your eyes and try to feel the way we do today. And so, by the way, o daw kienu il-lejn u Gloriana, applaus kbir, proset. Jien nixtieq nibda billi nfakkarkom fuq l-SMS. Tibgħatu SMS fuq 5061497 għax bekk tistgħu tirbħu ħafna ħafna rigali. Miegħi fuq il-putruni se jkolli żewġ tieħbir kbar. Dawn ġata fuq minn huma. Se jkolli miegħi lil Elain u lil Gloriana, merba fuq il-putruni tagħna. Kif aħna kollox sew? All right, aħjar issa. U il-kantanta, ara, jiena meta kelli 15-il sena, believe it or not, kont kantanta residenti fuq dan l-istess stazzjon. Fil-programm il-klikka tagħna kien jiġi preżentat minn Nancy Buħaġar, nsellmilha minn hawnhekk, u kont kantanta residenti, ma kienx ikun hemm live band, ta' ġifieri kont nirrikordjhom. Kont għad niċkejkna
Imma mbagħad bħalma jgħid il-Malti l-oġġett la darba titilqu jitilqek. U jiena llum il-ġurnata ma nqisniex bħala kantant talaqqas xejn għand tikelli biża fuq iktib tillirika fuq idu wkoll. Jien tgħidilhom, kienu xi jgħid tgħidilhom. Jiena ngħidilhom il-verità telest. Imma ġenitek Gloriana. Le, kemm dejt nibżda, tħallinti, tħallinti fejn ma nibżda. I mean, għax kanzunetta li ma kienitx tafa. Imma sabiħa wkoll għax vera. Il-verità ta' żmieni mhux ta' żmien. Ekku, daqsxejn antika jiena fin-90s twilid, dita lejti. Daqsxejn antika. Eżatt, daqsxejn antika. U niskuża ruħi imma mat-telespettaturi għal minn għadu kemm jixri television ġdid. Nispera li ma għamiltux U le. Le, nista nsugurajk ma meċ f-sar. Għamil ħadu pjaċi li provajt. Għoċin kvieta, għoċin kvieta. Mela, aħna ħan nilabu l-oba fl-imkien. Din l-oba jisama kem ta' fur xulxin. Għabe, xiex, nisċikom ta' jidu li, kif siru ta' fur xulxin u minn fejn siru ta' fur xulxin? Mela, jina, meta kont żgħira kont nitgħallem inkantant Helen Mikallef, kelli xi 12-il sena, tajjeb. Helen Mikallef hija l-mamma. Helen Mikallef hija l-mamma ta' Gloriano, Renato, ekku, kulħadd hekk isiba l-Helen. Hello, Helen. Imma, finalment, mbagħad aħna vera bdejna noħorġu flimkien. Meta kellna tfal, eżatt. Konna ħbib qabel. Iktar li sirna ħe, iktar li sirna close, sumbat. Imma li żdiet li noħorġu flimkien dejjem bit-tfal. Ġieli tagħmlu xi ladies night waħedna wkoll ikollna b'dunja. Biex xiera wkoll. Imma l-iktar bit-tfal. U xi darba rid insifer miegħek jien. Eħe. Għal xi prosperità għandu kieku. Lest tu ħafna prosperità. Lej, kolli nurjom, l-dar ikolli nurjom, l-ID card biex jarfuni, probabbli. Min jaf kemm niklu. Ikom ta' minn għet ikom zaħru. Għax mi għaj, ma toqqax l-ura, Glorian, ħna t-nejn nħobbu nħobbu. Imma dik s-sabiħ taħħa. U li s-sabiħin kunu ximkienek, uġil nitaqaw ma xaħat u jajdilna, per eżempju, ħna bdejt id-dieta, għallu minna Glorian, ħartu li xurxi, ħna meta glu. Dita xinni. Għasma s-sabiħ. Xinni dil-kelma, mux fil-vokabularju tal. Mela, l-essi biex nabu l-loba? L-essi, l-essi. Ma jien daw dan il-loba. Sorry. Għaniklu. Le, mus niklu. Il-premju, imma jek nirpo ġvir. Xaħġa tal-ikel? Il-premju, le, ma nkunem xikel. Naqra xarba tajba għandkom. Xarba tajba. Tam, xnix tinkwita. Għanna l-ġim sawwek. Ma din għalik, għan nġmi u għarana. Għan nġmi u għarana. Ibsu ma għodne, please. Issa, għan nġmi għalik il-mużika, jgħan nġmi s-soqsijiet l-Elaine. U fuq ek, għodaj, t-ġmi n-prepara l-uħek għal-għal. Please, be kind. Be kind. Niprofa, niprofa, t-tisma, ġanga, jena Nisimaw għal-mużika minnaw. Mela, l-esta Elaine. L-esta, l-esta. Għanna 120 minuta fl-imkien, all right? Għadda u 20 bit. Ta' sekonda. Sekonda, sorry. Minuta kien kumma jispjaċar. Mela, grazie, grazie. Mela, minnu l-iktar puntuali. Minnu l-iktar puntuali minna t-nejn. Gloriana, ġdejem n-tiba barra t-istenni. Għamix mux sinjali. Mela, minn minnkom, ma jimpordax, minn minnkom iħobbi paċ biex l-iktar ma jqafx. It-tnejn impaċċu imma jien naħseb ngħaddiha lil klub. Ngħaddiha. Iva, għax meta inċemplu l-xulxin, jiġifieri ma tantx intieħ ċans titkellem. Taqta' lek jien. Tajba nitkellmu la tiġi. Mela, x'tagħmel Gloriana jekk tkun miftemin, tkun miftemin li ħadd morru tieħdu kafe u tinsa. A, tajlik il-verita, jew B, tipprova ssib skuża li x'nesiet. Żgur li tajli l-verità. Żgur. Eh, jien ftit l-nafs Gloriana hekk hekk kajin. Tajli l-verità. El, sorry ħafna hekk tkun probabbli telefonata. Sorry ħafna ma nsejt li kellna noħorġu wad nilaqas l-ġrad. U ġieli ġrad din? Darba naħseb li ġrat, iva, ma bajt nistennija wara l-bib, sta' kem t-lessi, ta'. Ma ta', that's what friends are for, U mela, terġu s-fokka. Min minnkom iħobbi kanta l-aktar fi x-xawer? Bla dubju, Gloriana, xija kantanta, probabli t-għot t-pratika u kol id-dib. Mux fi x-xawer bis, naħseb. U dik kull-imkien t-kanta. Tra' min kanta ftit, ta' u kol. Eħe, fi x-xawer. Mela. Il-ġirin ġili jikomplejni. Għanna minuta, għanna minuta. Għara l-istampi. Gloriana tiġi opportunità li tażel lil xi ħadd minn dawn il-kantanti biex kanta duett miegħu. Li taħseb li tażel Ed Sheeran, Marco Mengoni jew Elton John. Ed Sheeran tħobbu tal-ġenerazzjoni tal-lum tagħna, ma naħseb Elton John klassiku tagħna naħseb kieku l-Elton John. Immorru l-Elton John. Naħseb l-Elton John. Minn minnkom hija l-aktar żbukkata u tajda kif tħossha? It-tnejn żbukkata u it-tnejn ngħiduha kif inħossha iva. Nistgħu ħalwa t-tnejn. It-tnejn li aħna ta' naħseb. Min minnkom hija l-iktar fitta u perfezzjonista? Gloriana. Gloriana. Jien m'inhiex perfezzjonista. Min minnkom iħobb jixxara l-iktar? Jiena. X'tib ta' nisi dejquha l-aktar il-Gloriana?
dawk in-nies li huma doppja faċċa. L-aqwa ikla Gloriana tkun? L-aqwa ikla. Kollox ħobti jkoll Gloriana, forsi iklaħut. Iklaħut, tajjeb, all right. Finito. Il. Mela, tista' tfila, ta'. Smajni għamin hemm aħna. Issa nadafhom sewed. Oh, jekk qed imur. Stordejtuni. Importanti, importanti dik. Mela. Mela, mela, daw għal kienu tweġibiet, il-mistoqsijiet. Minu l-iktar puntwali? Tnejdej jem ta' artist. L-iktar, l-iktar. Iktar, l-iktar. Puntwali. Puntwali, jennaf. On time, ek. Inti. Inti, għaxi dejjem nisbek barra. Ma għatatiex, ma għatatiex, imma, ma għatatiex. Għalet li. Min minkom hoppi paċ paċ liktar u ma jgħafx. Ilejt. Għatata. Xtame Gloria, għana jgħet kum miftema u li taħt mortietu kafe u tinsa. Taj li kħed u t-prova s-sib skuza għalix. Ma jgħed l-verita. Uru, meqret. Uru, għed l-istess. Min minkom hoppi kanta l-aktar fi xawer. Samel. Min min, jħob l-iktar minkom kanta fi xawer. Ovvja. Ilejt. Jien. Jien. Ma xinti għad kanta fi xawer. Iva, ma jena, l-ek jikomplejni għaw il-ġirin me kanna mela. U xie problem. Ule, jien nħobbi kanta kollimkien. Kollimkien, ekk. Għaxa għalet li. Eħe, le. Mela, Gloria, għara l-istampi. Jek tiġi k-opportunità li tazel xaħat minn dawn il-kantanti biex kanta duet miaw. Ta' nofs minnu. Li minn tasset tazel, mela. Ed Sheeran, Marco Mengoni, kantant tal-jan, li taħal fi Eurovision u koll. Elton, oh, Elton John. Like a candle in the wind. Ma ta' ma tħobx kanta, jenu bat d-deja. Ejja. Għaf, it-lita, it-lita. Melejna set wahda. Glim ta' sabjaċ. Wieħed leġenda. Liħor, I mean, he's in the peak of his career, u liħor u kol fl-Italja. Ma naqsi, niktar. Għazel, wieħed. Naqrin qas. Għazel, wieħed. Et ċir. Oro, jina zilti l-Elton John, għax flatti. Għaxina xieħa, u għal. Elton John, rewind, Elton John, nadduwa tajba li. Min minkom hija l-aktar żbukkata u tajda kif tħossha? Ma nafx, naħseb il-lejn imma. Dina, d-nejat n-nejn inkom, u t-nejn. Propjament kont ħanajt li jena, ma ma fetlek it-nejn, għaxanka Gloria, na tajda kif tħossha. Eżat, nifan n-imagina għura jnejk tajda. Min minkom hija l-iktar fitta u perfezzjonista? Il-lilek għad. Għadda kif għad li kemina relax. Le, ma relax, ma t-vestix fitta u perfezzjonista. Ċertu għaffariet. Tkun tridu mezzar. Le, għallura, għatata, għatata. Għabat, inti tkun tridu mezzar. Viddare, viddare, oh my god. Eħe, vera. Kullim kien, inza zarbun. Ifem, bħalissa l-mħabba kubi li ktar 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 Jixxara liktar. Xtibta nis-idej u għal-aktar. Xtibta nis-idej u għal-aktar l-Gloriana. Xtibta nis. Idej u kliktar. Folot. Nejnetlek doppja faċċa. Ammeli. Eza. Ammeli. Ammeli. Laqwa ekla Gloriana tkun. L-axar wahda din. Fenka. Oh, mewti. Fenka. Iwa wina tlek hud. Hud. Għarri ħatal hud le. Hud għalet. Ma dej efti. Mini. Le, mux jien. Xaħbi boħra. Iju, għandek ħabiba oħra inti. Le! Le! Nabbi! Mela, jien minnawe jgħat Day James. Għattilkom sena, għamlu għawek, wasal ħin għal naqra koktejl, sa' għadġej, kif għan għawek? Lek? Dak lawa. Mela, kif għattilkom, moħkom għaw issa, ilejnu Gloria. Rajtum kemm ħobbu jpax bċu. Xarbaħna? Le, le, xarbaħ jemilkom James. Dak l unika wieħed li. Niftakru l-ingredienti li juża probabbli. Niftakar xa juża. Issa, mhux tiftakar se juża u tu tażlu isem. Separatament, ħalli James jażel l-aħjar isem għal-koktejl. Eżatt. U daħ jibqa' ġifieri jużah James għal-ingredienti. Jista' jkun jużah, tkun qed xi tiex tanta hum. Najdu għamil li dak li għaj. Xeta minna, James? Mela, xan għamlu l-lum, għamlu għiet non alkoholik, għiet alkoholik, Lord, nikienet. Orre, ħagġi bħan għamil l-lum da, non alkoholik. Orre. Mela. Għaj, Gloria għana dak kien. Għawek għanna il-triple sex syrup. Iġi ma fiħx alkohol. U kanna angostura, issa, jikkidu jadu l-verita, u kanna naqra alkohol zaħir. Tikka zaħir. Inkella nkot nikdeb ma minni tjara. Ma tjifa. Bitter, le minn dak tal-orinċ imma? Dana angostura bitters. U bitters, ma'mul mill-orinċ. Nkun fiħ naqra alkohol. Imma ftit, għaxin drops ħan għamen, għawek, għawek jaddi. Tikka zaħir, għax inkwieta. Mbata għawek għandi peach sirip, u għak għandi l-ġin. Imma ġin mux ħan għamen. Ġin ħan għamlu għara,
Interessanti għafna. Dik tu l-kreativita tal-persuna u tal-ġejms. Speċjalment. Ma nek kena mil-pix, sirib sawa. Meta tgħid ġejms qed titkellem fuq xi ħadd li hu esperjentat ħafna. Inna nafu xulxin. Bejn ta' fuq x'kien ta' fuq ukoll lilek. Darba minna program. Long time ago, long time ago. Inni nafu ħafna. Kun samnu program fimkien? Le, darba morna program stidnitni fuq il-program. All right. Sabilu. Stazzjoni ħori, spintwali lu kellna program fimkien. Ilu għaxesni. Mamma kieta me triple sex, awa? Triple sec. Triple sec, orange syrup. Gloriana. Kulħadd moħħu f'offensi. Gloriana, moħħu kien. Headphones. Hemmhekk nitfgħu hemm. Il-bitters. Orange bitters. Orange bitter. Qed taħsbu fi isem sedantant. Mela. Tiħaj, imma, l-għamel. U le, mux kolla li mandekx alkohol. Tiħak minn għajr. Kolla l-istessinti. Kolla l-istessinti. Ħajt fa' l-alkohol fl-axħar. Il-ġin ħajt fa' fl-axħar. Mela, dan. Għal min irid fl-alkohol. Dan fih, u dalli. Eżatt. Ma l-ewwel tnejn tal ilgħu fihom il-ġin, u rajt il-ġin. Isma, dal-ġin bil-ġin. Bil-lumi, l-arrange da? Infuse, mela. Infuse, eżatt. Mela, namlu. Tiex teħu tajdudna l-isem? Tiegħi Virgin Peach. Għax taħabla minn għajra l-alkohol. Lajtek. Kemmu sabi, Virgin Peach. Virgin Peach. Għalek bħati ċasta tal-ej. Virgin Peach. Xerif nirbaħaw. Le, forsi, jużom it-nej, jo. Isma, nispira ma jessi xlimu. Tiegħi Orange Heavy Sack. Orange Heavy Sack. Kim joġbok? Il-Virgin Peach? Virgin Peach naħseb jirba. Jina l-kolo. Naqtar. Għamil tu l-għola bora ċorta? Il-ħeddi. Għamil ikun naqra ċort. Isem ta' drink. Xiktar ma jkun iktar jiftakruni. Kommer ma jkun utiċ, ġivin, nġin najdlek għamil Virgin Peach. Imma jina ħan najdlek għamil l-Orange Heavy Sack. Kien kun tiċ. O tkun. Tkun taf għal-min l-għuda. Dak iktar jintuża ġenajt klab. Eżat. Ġenajt klab. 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 Ġenajt Jumlom, nawguraw minn hawnhekk il-lum kollha. Nisej, mol, il-mami stana. Nannit. Ekku, jien najt hello il-mara u kona jgħal. Nannit imma tijaj. Nannit ma jtin. Mux xort imma, xorta wahda. Mami tijaj, għax il-nanna Aleksandra. Rajtek iftefa. Ma jina mandiċ nannit. Mela, għat li tkun fuq tipaċċuna, għat tkun kosna kont titkellmu, jien ħan għaddi għal sena oħra, sena tkellmu fuq sena oħra. Sena tkellmu fuq sena 1984. Mela, jien qiegħed hawnhekk fuq din il-mejda flimkien ma' Elaine u Gloriana, u għasanna u għek biex naraw flower arrangement mill-isbaħ minn għandkom. All right, let's see. Dilettanti ħafna ta' dilettanti ħafna. Fjum l-om, namlu daqs. Importanti. Flower arrangement personali. Eżat, ovvijem personalizzi. Jena, ma' għandi l-om biex nifrankalira. Le, zgur, mela, le. U bat kemm iżjed.
Kemma t-istij, xum? Le, mela. Spera, ma sematix dil-parti tal-program. Għanna fuq aħna. Ċensina. Kadrat nil-mami. Un għapacenza bija, jekta mil-tu pacenza. Ġini naqbat maħħa, najdira dom imma round about tabir kir karattetta. U le, ife, mi naqbat ħafna mammi u taw kol jasra. Għadar seħdu għal-jom. Mux ġi li ħdu għal-jom, ta' insomma, ma ti għodu jisra. Ma jiprendu wix minna. Le, jħasum. Ma bukom ħafna ħna u mela. Mela, ħanħġu l-kom l-Oasis jien, wahda lik. U wahda. Grazie, ħani. Din tijak. Għi wahda, naklo. Ija, issa xeri, għarajt, importanti. Zajra kont namel il-ganutel. Kelli l-mazel u kelli dik li taqta il-xtejdilom tal-ganutel. Il-ħaj. Il-ħaj, eħe. Il-ħaj, eħe. Xaħġa simi li Mela, Mela, għadda diġa taħħi. Għawek, għadkom il-fjuri. Ok, meta tajdilna. Għadda kem għanna ħin? Kem għanna ħin? Għanna jesu, 3 minuti għanna, u mela għadkom ċan sejja. Għazbu għasew? Għadkom tajje, po, tinsu. Niftaħ daru kol. U jgħja, po, eftu ħejja. Mela. Għalkom mażbieħ. One each. U issa minn ħajar, ta' jitlaq l-izbaħ flower. Mela, għanna l-Katja u l-Jasper. All right. Għanna ġurija, mela, mela. Ma improvaw użaw un kolla, importanti. Xintej dulna. All right, 3, 2, 1, go. Laqna. Xtaħseb Katja? Fidejk u fidejn Jasper din, eh? Ma nafx nużaw. U għejja, Katja, rum. Senna, senna, le. Ija t-lokjat. Ija t-lokjat. Attenti, ta' bis. 3 minuti, ma' ovvjament. Siru tħaffu t-kazajra. Mela. Elena, u għek jett taħseb, jett nimma ekk, uġve, moħu għaddej bħal s t-tamlu. Addio, kater bidej kiet taqta. Attenti, eħe. Bile, għabdi jile. Eħe, attenti, għaxi t-nikżu eħe, għankom rozi sem. Aħxie fuħu. Fjuri friski daw, em? Iva. Kam da kolur sabiħ il-roz? Vera sabiħ, vera sabiħ. Atmaraj. Tanċ tara bħalum, vera. Lister. Ix, ġmil, Gloriana, anki ti emmilejn, ta? Araw, tu għatuħ disin, mux kollox ek fwiħet. Attenti. Ma attenta mxewk. Lo, attenta xe mxewk, ta? Orrajt, orrajt. Għax t-tnigges. Ora, waqt li wahda. Ma jimpoġġu xan jimpoġġu. Għadu għanna jina, għanna 200, 200. Minuta. Sekonda. Minuta, minuta. Kater, babe. Le, għanħalli għatwila, ta. Thank you, qalbi. Għafxanda, dijet mur li l-ura, t-dijani. Jo, għanġan għalek għalini fil kazajr. Jek t-jan għalek għalek. Għad fadda lek xaħġa oħra, u Gloria, għad tużadik jew le? Not sure. Sabin, kif ta' mxibna? Prost, le? L-axħar ftit sekondi, jek ta' jdu l-resti, l-resti. Jina ħana merklina, pokol. Ija, ħata merklina, b'importanti. Etlek jina. Importanti, un. Etlek jina, nħalli kollo xemru. Fitto perfezzjonista, Gloriana. Nizzila, ekk, ekk, prosi. Ħanu ħadu dak jien dan. Kupa ċenzi. Ma jimportax. Ma xin weġġaw. Għana raċija, glo. Naħod bija, tira. Naħod bija. All right. Għawbek għana 14 minuta. Kelma jessi. Naħx niħod bija. Mela. O, le, sbiħ. 5, 4, 3, 2, 1, bil-lest. Lesti. Mela. Ta' Gloriana, jiena sabu kol, ta' farxiex? Eħe. Għan nitkellem fi sem Katja u ġest, eħe. Ġest iktar maqut, eħe. Iktar maqut. Eħe. Jiena għat nifred. Eħe, frittom inti.
frittom. Frittom naqra. Imma prosa ċort waħda, jeli. Ta. Mela, glo. Prosa. Mela, mill-li pjaċir, glo, ħanti għati għaklom mi għada. Isma, tu dġi stu, intu għan kom il-vouchers, zum. Nisa bat għallajn laħan sammulkom, ċan tkum għalikom. Mela, għabba ma morru għal-reklami, nix nifakkarkom li tibatu SMS fuq 5061-4997, għal tkun t-tistaw tirpu u t-tlu fitċan s-tlu tirpu għafna regali. Alright, tibqaw mana. Biħid, bet l-ħadarba mid-dwet ma Laura. U sta mid-dwet miħak l-lum. U bekk għal-warajk. Mela, aħna din flim kħidej. Thank you, thank you. Grazie, grazie. Thank you. Diska sabiħa, diska sabiħa. Mela, aħna u għek din għanna zraben. U għek l-esti għallu ba uħra. Urajt, l-esta għardik il-diska, urajt? Iva, mela. Mela, ija. Mela, illo għat għal-azzijiet. Ok. Mela, għanna il-ħin, urajt? U tridu d-daħlu daw illa, uvjern, tafu naħsa tamlu laċ. Check. Tridu d-daħlu għandkom ħin stipulat, urajt? Kem, 2 minutes? Għanna 2 minutes, Iva. Ma nistaxi għanna 3. Uwejja. U l-ek, mela, mela, relax, ma relax. 3, 2, 1, go. Tlaqna. Xukodan tiktar meta għaw tkun nervuż jew ċetar tiktar iddum biex daħal il-lazz. Jina lek ma nagħmel l-ħomx tara. Sejra mhux ħażin ilejn, eh? Ilejn aħjar minn il-ħaġ. Il-qagħda, ħadd il-qagħda. Iva, iva. Irid nagħmluhom it-tnejn. Mela, tnejn, no. Għandkom żewġ minuti. Minuta u nofs. Anka jien ħalbar, ħallejtu isfel. Sona mill-lobla, sena l-lobla ħfar. ċamil isfel. Mela, ħallejtu isfel. Għax inti d-daħal uħor ukoll, attenti, mela. Ara xamil, s-fettilna. Mela, ma għatu, għorret, relax. Kompli għamilli uħor, għamilli uħor. I miss the hole. Ej, uħor, uħor. Nemmek, għamek, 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 għamek. Kux vena, mezzat. Yes. Vera, xis fu fu s-fet. Ma l-inti l-ewwel għamel il-lazz, mbagħad għamel ċofu għalik gol tal-ħin. Għan fadal 40 sekonda. Orajt elejn. Iktar rajt jiena. Liħor ħafna. Ej, ħanejna waħdejja. Le, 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 dan għamlu ħażin. Ejja. Għandkom 20 sekonda. Ma s taħseb. Le. U, xek, u. Le, ta' mis xok, ejja, għamil da. Ma nesċinieċ. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arraħ, kif għamnitu għek, bil-qada. Mela għek, derbit ċarli reper Gloriana. Iva, le, le, reper Gloriana, għax għamnet nofsi li jħor. Għax għamnet l-ewel wieħed, un barra kellu jħor. Daħlet l-as wieħed. Daħlet l-as wieħed, u li jħor baqa li jisfel, mandunajx. Mandunajx. Mela, jien minn għawek. Mela, għamnet u kollu tajjeb, tambat. Imma l-arbaħ jasra u tatna għatenta. Mela, għat li għatamel da t-lessi kompli li għol. Għanna għaddu għar son għohra, għanna għaddu għar sen oħra, u sen għetkelmu id-darba fuq s-sena 1984. Is-sena li fija tfaċċa fis-suq The Apple Macintosh, l-ewwel kompjuter personali maħdum għal-massa li jaħdem bil-maus. Bejn 12 u 27 ta' Ġunju fi Franza tinżamm il-finali tagħna. Jiena hawnhekk għandi lil arġajt lil Gloriano lil Lilejn għallu boħra, loba tal-ħaġin. Femmitkom Katja x'għandkom. Erba' jinta di għax kaxkart li koll. L-importanti tu pjaċir hawnhekk mhux tempo. Ir-regali xorta taħdu għom tox tinkwieta. Ta. Ma nirbaħxa ħaġa ekstra ġifieri. Jekk terbaħ lilhom terbaħ pakett ta' ġin. Alright. Le, min jirbaħ, un bas t-dinina, jek t-rbaħan t-dinina. Irbaħin inti ħlila u s-sajaru. Taħra, ġaġa, d-deċidiet. Mela, lan trid taħlu l-spagetta fil-mqarruna. U għahda bil-fors, wahda bil-fors, jot nefda. Tista tużaw kem tridu spagetti biex t-taħlu l-mqarruna. Għara u intkom, għara u intkom. Mela, għandkom l-istess, mżewx minuti, sa' għu għahnajt, Iva. Allura, kemm indaħlu. Minuta, minuta. Kemm indaħlu il-ġin. Le, ma jintkom trid daħlu għan.
tinżlu dik-kazajra u daħlu hemm. Jew kellha bidejkom għalha għandkom. Okej, ora. Imma tridu tagħmlu hekk eżem, jew bidejkom. Ftemna, ftemna, ftemna. Bidejna aħjar. Tlaqna, għalha għandkom. Iprova ba' wej jekk naqas sport sport ejja. Lesti 3, 2, 1, go! Inkisir tlek, ma jimpu. Ej, ej, attenta. Għetta mela bidejk, mela bidejk, mela bidejk, għetta mela bidejk. Ej, bidejkom, bidejkom. Isma, muxax muxa t-tinnex il-kom bħalkom, tantkom għamiltu apposta, ġejtu bil-biesi. Għawwe, kwa t-għamiltu apposta n-saw xie t-baxxew. Għalek. Il-maġġor parti tal-mesa jiġu bil-biesi. Għamma ħna s-sodaj dom jiġu bil-alzit. Le, mux veri. Ibidlu malaj. Għalkom 15 sekonda. Seven, six, five, four, three, two, one, zero! Mela, ħanaraw, ħanaraw. Jek joġbok. Two, four, six. Ma ħana mewom ekk għala, ħajarek. Two, four, six, eight, erba, sitta, tmenja, daxra, tnax, erba, tax, sittax, tmintax. Mela, tmintax, le, tmintax, tmintax. Mela. Two, four, six, eight, 10, 12, 14, 16, 18. Ma toħdu f-timkien, toħdu f-timkien dak. Prosi, prosi. Ta' Santalina, glob. Lallu, t-skanta. ċini di Santalina? A Santalina, f-18 ta' wissu. Eħe. U għanna t-tejn hobu għahasna, Santalina. U għallura, 18 ta' prosi. Mela, għan nisimaw narġaw l-Andriana. U għanna l-ħar loba, ġvib għaw mana. Yes. Mela, t-tilom, għatun. Għanna d-dija l-studio, jena ħarħar l-studio. Uħdeja, ħajko l-il, Gloriana, Istabil Pincel u l-il-Elaine. Jina qabel, mela, ħanadu għallu boħra, laħar loba din issa, ħanadu. Il-loba ta' xerejt. Tal-axħari baħħar. Tal-axħari baħħar, mela. Nirbaħħa għedin. Lipsuni. U t-nejra fil-bini. Inkeda ma tuħu xejn, mela. Wahdan da' s-sirt, nirbaħ wahdam, għaru. Inta t-idreċta. Jien ħanirreċta. Inta t-idreċta u inta t-izbuħ, ħad penġi. Mela, ħad musa jirbaħ u jitlef. Le, dina mux mela. Limkien, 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 Mela, għorġu u din. Alright. Għawek, għaddej, jiva jħan u rik. Dina, dina, jgħawek, jgħawek, jgħajna, għawek. Mela. Din l-loba jgħu ovvjament bit-tema ta' jum l-om sewa, xaħda u għal madir zdik, kif għadna. Ok. Għanam l-għal wahda, jgħak ta' l-għal wahda murrat jgħin wahda. Fidejk, il-ħin tala issa, zewx minuti. Għamil la sinja, għek. Isa, ettaf, xetta milla. Lo. Tinsiex, il-tema ta' jum l-om. Gloria, nasma, għara xan għara. All right. Mela, femmit, jgħasab, femmit. Ħana, ħana, rossa, ta' medik ta' unajdu da' xamlet. Il-bordet il-wart l-għu, għedha mux il-tsok. U lej, għamil kullu riħor, dox inkwieta. Eta, raħal. U xin idik? Rose. Rose, ja warda. Warda, warda. It-tin warda, attenta. Moħo kem, Gloriana. Ħafifa di. Għanna raħweja. Hello. U xin idik? Alb. Alb. Dakko, prose, taj tua, taj tua ma daj, prose. Għan komplu nista? Kienu komplu, komplu. Kienu templiċi, su pa staja per reċtajt, le? Jien, minna wek, nix, ħatiddu, ħatiddu fitta legali maħkom, nir-ingrazzjaw il-delikata winemakers, il-Horizons u il-History Barbershop. U koll, għandja li kom, xaġa speċjali l-lum, mħabba li għada l-jum l-lum. Xaġa zaħira u għek, grazzi l-Elisir Floral Design, ok? L-Elisir San għattaxa.
بس اتاخ هذا شنو قاعد تدرس بها اتاخ اتاخ هي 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 جيب هنو هدي لك ملا دينا لي جلوريا ودينا لي كلين جراسي بوسام جراسي من القلب تاع دينا وفول تاشين تاشين فير هاد جوس هاد نغوس ماكم سيم حفنا حفنا شنو نايت يوم لو مو كو سبيشال لي المارتي اي او للوم كونياتا او كو هاد الدو كل اللي سمينا او كل في دو تاع البروغرام لو مي كل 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 اكزاكتامين ها لكم اوك هنا هنحط بوستار هنسمع على السبونسر سي او كل انا دور سون غهرا ملا نيشن نرينغراتسينا الهوي اتش تي اي زارا المندرا دانوتشالي المندرا دانوتشالي او الشاري الهيستوري باربر شوب او غراتسيو كول على الكورتا ويتشي الا نيزي البرودوتي انيزي